Min jiġri min jipprova jagħmel xi snowman bis-silġ u min igara s-silġ il-xulxin. Kienu dawn ix-xeni ta' ferħi li ddominaw it-toroq tar-Rabat meta l-familji rabtin niżlu jgawdu t-toroq mimlijin silġ f'xena rari immens għal pajjiżna. Net News mar ir-Rabat u tkellem ftit ma' ċkejknin u l-ġenituri tagħhom li spjegawna li l-jum tas-Sibt kien jum speċjali għalihom hekk kif esperjenzaw dan is-silġ għall-ewwel darba. Jiena llum rajt f'Malta, l-ewwel darba li rajt snow f'Malta silġ. Imma għax inħobbu għax inqatt rajt snow f'Malta. Qed tieħu gost hawnhekk? Yes! Ma konniex nafu li ħajinżel daqshekk silġ. Il-karozzi mottijin bis-silġ. Ġejt għal-ħbib tiegħi u għadna nilagħbu hawnhekk u qed nieħdu ħafna pjaċir. Qatt ma rajt silġ Malta u qatt ma mort barra minn Malta nara silġ. Have you enjoyed playing here? Għax tiġri darba film, ma għasib xaħat terġaw tiġri, u jisek ta' darba li tipprova tara kif tista' t-esperienza minna. Minnaħa tagħhom il-ġenituri spjegaw illi din il-maltempata minkejja li kienet qalila fisret esperjenza unika għaċ-ċkejknin tagħhom illi bla dubju sa jibqgħu jiftakru tul ħajjithom kollha. Qatt ma esperjenzajna xi ħaġa bħal din u l-fatt li Malta jisek qasta assoċja Malta b'dat tip ta' snow kważi, vera esperjenza surreali u vera tieħdu pjaċir li lagħbu. I'm excitement. I'm really like. Għandi 22 sena. Di qatt ma rajt bħala, noqgħod hawn fuq jiena, ġifieri dal-għodu tqum u ssib it-triq magħluqa b'da s-silġ kollu xi ħaġa li qatt ma ħanaraw naħseb żgur. First of all, it's really super exciting. We have been like here 6 to 7 years. This is our 7th year, let's say, like that. And we have never experienced something like this. Xejn Riolo għal Net News.